Quddiem sal-appakkjata fl-iskola primarja ta' Marsaxlok, l-esperti li ħadmu fuq l-istudji tal-impjant il-ġdid f'Dellimara u l-awtoritajiet li qed jaħdmu fuq il-proġett spjegaw il-ħtieġa tiegħu. Primarjament biex pajjiżna jkollu arja iktar nadifa u provvista sigura tal-enerġija. Fost iktar preżentazzjonijiet kruċjali kien hemm dik li għamel iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta Frederick Azzopardi. Filwaqt li tkellem dwar l-isfidi preżenti u l-opportunitajiet li ġib miegħu dan il-proġett, irrimarka fattur kruċjali dak li jekk ma jkollux impjant ġdid, pajjiżna ma jkunx kapaċi jiġġenera biżżejjed elettriku sakemm ma jużax impjanti antiki. Jekk tieħu l-ikbar sors tiegħek li mhux available, għandek biżżejjed kapaċità biex tilħaq l-438 u 30 megawatt? Le m'għandekx. Naqgħu 379 megawatt. Ma nilħqux dik li hija illum mhux il-qudiem, illum. Id-domanda ta' 379. Ma nilħqux il-438 mingħajr il-PVs. Għalhekk Azzopardi qal li kien hemm għażla. Jew tibqa' titħaddem dik tal-Marsa u ta' Dellimara bil-heavy fuel oil b'effiċjenza baxxa u emissjonijiet għoljin, jew inkella jibda jintuża l-gass naturali b'iktar effiċjenza, kwalità ta' arja aħjar u kapaċità suffiċjenti għall-futur. Preżentazzjoni kruċjali kienet ukoll dik tal-Koordinatur tal-Environmental Impact Assessment. Fost l-iktar punti kruċjali li semma kien hemm l-aspetti diskussa fl-istess assessjar u x'impatti se jkollhom permezz ta' dan il-proġett, kif mistenni ħareġ il-punt tal-kwalità tal-arja. Il-kwalità tal-arja, l-impatt kien se jkun qawwi u pożittiv, dana ħaġa li hija magħrufa il-gass naturali ma jkoll l-impatt tiegħu fuq l-arja huwa ħafna iktar baxx minn ta' fuel oħra u fossil fuel, però jiġġenera inqas pollutants, jinġġes anqas. Il-ħsejjes illi wkoll għedna li ħajkunu baxxi. Irrimarka wkoll li r-riski ambjentali kienu f'livell baxx ħafna. Id-direttur tekniku fih dan Electrogas, Kate Applin, tkellmet dwar l-istudji nawtiċi u ta' sigurtà li saru brabta mal-proġett. Hawnhekk saħqet li l-istudji konkludew li l-inċidenti diskussa u li setgħu jsiru kienu kważi negliġibbli. Li dan filwaqt li l-manager tal-proġett Catherine Halpin qalet li l-LNG ma jħallix fdal warajh filwaqt li jekk jinfirex fil-baħar dan mhux se jagħmel ħsara lill-ekoloġija. Barra minn hekk, il-perit Peter Zammit irrimarka li l-possibilità li jkun hemm tixrid fil-baħar hija remota ħafna.